L-Istitut tal-Edukazzjoni f'pajjiżna l-IFE li hu responsabbli fit-taħriġ tal-għalliema li dal-pjan strateġiku tiegħu sal-2030. Dan il-qafas komprensiv li ġie żviluppat fl-2025 ipoġġi lill-istudent fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni u jissaħħaħ l-impenn lejn iżjed tagħlim professjonali ta' kwalità. Waqt it-tnedija l-Ministru responsabbli Cliff Tingrima tenna li l-edukazzjoni tibqa' mutur ewlieni tal-koeżjoni soċjali, il-prosperità sostenibbli u r-reżiljenza demokratika, waqt li spjega li l-pjan hu konformi mal-pjani futuri ta' pajjiżna, inkluż f'kollaborazzjoni mal-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD. Ninsabu f'pożizzjoni illi nvaraw dan il-pjan illi sar wara konsultazzjoni, pjan illi ħares lejn dawk li huma l-valuri, pjan illi ħares lejn dak li hija l-viżjoni fuq kollox, pjan illi huwa mibni fuq ir-riċerka li hija linja tajjeb ħafna ma' dik li hija l-viżjoni ta' pajjiżna għall-2050 hija linja tajjeb ħafna ma' dik li hija l-istrateġija għall-edukazzjoni fuq kollox. Pjan illi ħajati aktar għodda li dan l-istitut sabiex fit-taħriġ tal-edukaturi ikollhom propju dawk l-għodda neċessarji sabiex jagħtu l-aqwa performance propju f'dinja li qiegħda tinbidel. Il-kap eżekuttiv tal-IFE Joanne Grima qalet li l-pjan jirrappreżenta kemm dikjarazzjoni ċara ta' intenzjoni kif ukoll roadmap prattiku għall-azzjoni. Tennit li l-istitut għandu jkompli jkun katalist għall-innovazzjoni u l-eċċellenza professjonali. Ninvestu fil-workforce tagħna. In-nies iridu jkunu b'saħħithom fil-benesseri, ma b'saħħithom ukoll fin-knowledge tagħhom u fil-prattiċi tagħhom biex inkunu nistgħu nagħmlu l-aħjar għat-tfal li aħna rridu naqdu għall-allima, għall-edukaturi, għall-professjonisti, għall-psikoloġi, għall-heads of school li aħna naqdu. L-implementazzjoni ta' dan il-pjan strateġiku b'investiment sostnut, risorsi umani msaħħin u kollaborazzjoni kontinwa bejn il-partijiet interessati kollha se tara li l-għana ħari jibqa' wieħed ċar, sistema edukattiva li tħalli impatt konkret fuq l-istudenti u l-komunitajiet kemm fuq livell lokali u anke internazzjonali.